F'dal-lejl qaddis imlibbes bidlam kiebi. Narak mulej minn xhur fuq għowda kiefra. Nilma ħidmuħi ġelben f'ħaddejn ommok. Imwiżna ma' xi nisa f'xirka mbirka. U ma' tnejda tiegħek kollha ħrara li tafda lill-missier li mħabba tiegħek. Nilqa' bilanċ in-nifs li jerħi l-ħajja u bħal tal-lab nitolbok inkun miegħek. Iskit tal-ġnien li jilqa' l-ġisem tiegħek ifewwaħ ħelu f'dawl il-qamar jiddi. Il-ġebla tqila taħbi ħabba żgħira ta' qamħ li jmut jitkattar u li jifdi. Mulej, tinsiex fil-ħemda l-anja tal-feddej. Sawwab f'ruħna l-faraġġ u lena tal-qaddej.